Zazua ta' 26 sena fil-periklu tal-mot war incident ikraħ ta' traffiku fi triq il-Belt Valletta ħattart. Kina l-ħabta tal-ħamsa u nofs ta' s-sef fil-ħodu meta Fiat Punto, misjuqa mitfajla minn Birkirkara, kina ta' d-deja mid-direzzjoni tar-Rabat lejn ħattart. Jider li f-moment minnom mitfajla tilfet il-kontroll tal-vettura bil-konsegwenza li baqgħet diħla b'impatt qawwi f'waħda mis-siġar li hemm fil-ġemm ta' triq. L-impatt seħ man-naħa tal-karozza ta' fejn kienet itfajla, madankollu żagħżugħ irnexxiela toħroġ waħedha mill-vettura. Minnu fih issejħu l-pulizija fuq il-post fejn sabu tfajla barra l-karozza filwaqt li ambulanza ħadita l-isptar Mater Dei. Aktar tard hija ġiet iċċertifikata li tinsab fil-periklu li titlef ħajjita. Għal xi ħin it-triq inqalqet ta' traffiku filwaqt il-Maġistrat tal-Assa Neville Camilleri ħatar diversi esperti sabiex jassistuh fl-inkjesta.